Kurs ieħor li nagħlem mad-Direttorat huwa t-tfassil tal-purtieri. Kull min jattendi għal dan il-kors, importanti li jkollu l-ħiliet bażiċi tal-ħjata. Dan il-kors huwa l-ewwel livell li nsibuh MQF1. F'dan il-kors wieħed jitgħallem xi informazzjoni dwar il-materjali differenti li tajbin għal daw il-proġetti. Jitgħallmu jieħdu l-qisien tal-bibien u twieqi. Introduċu wkoll rails u poles u tapes differenti li hawn fis-suq. Jitgħallmu jinfurraw il-purtieri u għaliex huwa importanti li jinfurrawhom. Jitgħallmu wkoll kif iħitu pavaljuni differenti għal stili differenti tad-djar tagħhom. Jitgħallmu kif jagħmlu cushions differenti biex ikomplu jżejnu id-dekor tal-kmamar tagħhom. Hawnhekk hawn xi ftit proġetti li jsiru waqt il-lezzjonijiet fuq skala żgħira. Il-kors tal-purtieri tal-open class huwa ferm ideali għal min irid jitgħallem jagħmel il-purtieri għalih personali jew min irid jibda karriera f'dan il-qasam. Għal dan il-kors hu ideali li l-ewwel ikollok il-bażi tkun ħadd il-livell wieħed fil-ħjata tal-purtieri. Dan il-kors u bbażat ħafna fuq il-prattika fejn wieħed jista' jitgħallem stili ġodda ta' portieri li qegħdin ikunu iżjed fis-suq. Jitgħallem ukoll jagħmel ta' pizzerija, ta' pelmet boards, ta' pultruni, stili differenti ta' portieri u pavaljuni u anka affarijiet ta' soft furnishing bħal cushions, quilting li jikkumplementaw mal-istil tal-kamra li jkun qed jaħdem fuqha.